Il-kitba tal-poeżija hija logħba bil-kliem. Xi drabi tkun logħba għall-gost, drabi oħra logħba kemm xejn aktar serja. It-tim tagħna ltaqa' mal-poetessa żagħżugħa Lianne Ellul sabiex jitkixxef aktar dwar is-sena tal-kitba tal-poeżija. Meta ċatt tisaqsini l-poeżija kif tintaraf minn ġeneri oħra, ikolli nieqaf naħseb. Għaliex fil-waqt li hemm l-affarijiet ovvji illi jimmarkaw anki poeżija bħal versifikazzjoni pereżempju, hemm affarijiet oħra li huma tant importanti fil-poeżija ma li huma tant importanti f'ġeneri oħrajn ukoll. Jiġifieri fil-verità il-linja fina li tifret il-poeżija minn ġeneri oħra hija appuntu vera fina, kultant mhix daqstant ovvja. Fost l-affarijiet li jimmarkaw poeżija kif qed ngħidu hemm il-versifikazzjoni, kultant ir-rima, jien ma tantx nuża, ir-ritmu importanti huwa essenzjalissimu għall-poeżija u anke l-metafori u l-ħolqien ta' xbijat. Imma fil-waqt li qed ngħidlek appuntu dawn huma wkoll aspetti li nsibuhom f'ġeneri oħrajn. Jiġifieri mhux lakemm tajt din poeżija kultant minkejja li kif naraw poeżija sa ċertu punt ukoll narfuha. Il-poeżija trid ħafna ħsieb bħal kull ħaġa oħra, trid ħafna sensittivitajiet u trid ukoll il-ħin. Jiena nikteb il-poeżija mhux kuljum fil-fatt nikteb il-poeżija, ma l-osservazzjonijiet tiegħi iva kuljum imbagħad nipprova niżżel ħaġa jew oħra. Minn hemmhekk nikteb din ix-xi ħaġa li nittama li tkun poeżija u nibqa' norqom u norqom. Jiġifieri f'dan il-każ irqamt il-poeżiji fih dan il-poeżija nnifisha waħda waħda, imma wkoll imbagħad rajt illi jingħaqdu bħala xi ħaġa waħda u fil-fatt il-ktieb jinqara anki minn quddiem għal wara anke wara xulxin għaliex hemm dan il-fil li jorbot il-poeżiji flimkien. Min idek fina għall-komodina hemm 72 sena nexfin. Idejk kartzell pali fesqdu ġismek battiljar, għada migeżżu ruħ, mawweġ balena mitluqa max-xatt mitluqa l-riħa. Riħa ta' baħar, baħar tankwiet, tinkwita fuq kollox. Tejja tispjega minn fejn ġejt, kemm ilek li twelidt, minn mindu l-forsijiet ta' ħajtek dew jitwettqu forsi ma twettqux u baqgħu mistoqsija mdendla tpendel fuq rasek sentenza. Il-poeżiji fil-ktieb l-inventarju tal-Kamra l-Kaħla bdew jingħaqdu ftit ta' snin ilu, issa ili nikteb il-poeżiji mhux ħażin imma mhux il-poeżiji kollha appuntu sabu posthom f'dan il-ktieb. Meta bdejt nara li anke qed nikteb iktar u iktar poeżiji li anki kellhom dan il-fil komuni bejniethom, minn hemmhekk ukoll bdejt naħseb kif jistgħu jingħaqdu flimkien. L-inventarju tal-Kamra l-Kaħla nibet minn waħda mill-poeżiji fil-fatt li tirreferi għal dan l-inventarju ta' din il-kamra. Din il-kamra hija l-ispazju li nabita fih, l-ispazju li naħseb fih, l-ispazju li fih dawn l-oġġetti kollha li anke jippopolaw dawn il-poeżiji. L-ikħal ukoll huwa kulur speċjali għalija li huwa anke l-ikħal tal-baħar li dawn il-poeżiji għandu importanza kbira ukoll. U allura din il-kamra hija dik li qed tiġbor dawn l-osservazzjonijiet, l-emozzjonijiet, l-esperjenzi, l-oġġetti huwa minn ġodin il-kamra li nħoss li nista' nitkellem u nikkummenta fuq dawn l-esperjenzi kollha.
titkellem fuq kif jgħaddi żmien żlugat sa jġibna Zemzem, fuq id-devozzjonijiet, fuq il-keta kobor tal-ġimgħa l-kbira, fuq l-istatwi u n-nies qishom statwi, fuq il-kuruni u l-kurunelli, fuq kollox knisja li kien, fuq il-frosti, il-fidiferrujiet, il-fanali, fuq il-figolli forsi wkoll, fuq kollox sagru dakinhar tal-ġimgħa l-kbira, fuq kollox tikka sagru, sagrileġġ. Anke l-għajta tiegħek kienet sagra dakinhar. Waħda fl-art u oħra fis-sema, tisma' lil ġirien iridu jirrepetu ma tridx tpaxxihom, allura tintefa' titkaweġ fuq is-sodda u żżomm sidrek bħalma kont iżżomm żaqqek bid-daħq. Il-lingwi jitħaltu jinbidlu għax in-nies jitħaltu jinbidlu. Anke l-Malti tħallatu nbidel minħabba li ġens naltaqa' ma' ġnus oħra. Fir-rokna li jmiss se nħarsu lejn l-element Ingliż fil-Malti, frotti t-taħlit tan-nies minħabba l-kolonjaliżmu u t-teknoloġija. L-Ingliżi ġew fl-1800, imma l-kuntatt ma bidix mill-bidu, sewwa l-influenza tal-Ingliż damet daqsxejn. Għal-bidu il-kliem mill-Ingliż kien jinbidel ħafna. Jiġifieri kien jingħata bixra Maltija li kważi llum lin-nies meta jgħidilhom isma' din il-kelma ġejja mill-Ingliż laqas jindunaw biha. Waħda minnhom hija kitla, pereżempju, ġejja minn kettle, imma kif qed naraw ħadet sura u x'hekk inbidlet fil-forma tagħha b'mod li qisha tidher qisha jina f'xitla jew bitħa. Jew inkella eżempju klassiku dan hux ħafna nies jħobbu jsemmuh, il-verb fajjar, tfajjar. Mill-ħoss tiegħu ħafna nies jaħsbu li dan huwa verb antik ħafna jgħidulek da ġej mill-Arbi u ma tihomx tort għax huwa verb li min jiftakar daqsxejn tal-grammatika konna ngħidulu verb tat-tieni forma huwa bħal xejjer pereżempju x'hekk. Imma da ġej mill-Ingliż, ġej minn to fire. Ġifieri bażikament fi żmien il-gwerra kienu jisimgħu lis-soldati jgħidlu wieħed ieħor jgħidlu fire. Sewwa ġifieri spara u dak qallu mela qallu wara qallu biex jwaddab, biex ifajjar. Bħal pereżempju screw. Kelma li ġejja minn screw, imma żidniela stidilha l-enne wara, sewwa biex tiġi iktar Maltija, tinsem iktar Maltija. Bħalma wara kollox nagħmlu bi kliem ieħor bħal blue li xi Maltin jgħiduha blun pereżempju, huma bluna u bluni. Dawn tant daħlu fil-Malti tal-kliem li sansitra insawru plural li huwa qadim ħafna sewwa li huwa Arbi, plural miksur ġieli, jiġifieri minn kitla noħorġu l-plural ktili. Waqt li huwa bħal bitħa btieħi jew xitla xtieli qadim ħafna dakux. Jew minn skrun u xekk il-plural imbagħad jiġi miksur ukoll ngħidu skrejjen, l-iskrejjen. U bħal dawn ħafna eżempji kemm ta' plurali miksurin kif ukoll sħaħ. Ħanati eżempji ta' tnejn li huma. Miksurin nistgħu nsemmu il-ħarpun u xekk ngħidulu l-ħrapen imbagħad. Bil-banda l-oħra għandna xi kliem jew numru sew ta' kliem li jieħu plural sħiħ. Plural sħiħ huwa dak li nżidulu tar fuq wara, ħafna drabi jkun ijiet. Cake, ħafna jiġu kejkijiet, coat, ħafna jiġu coatijiet. Tew jiruna li l-kliem mill-Ingliż mhux biss nisselfuh, mhux biss noħduh l-Ingliż, imma mbagħad nagħmluh tagħna għax nibdlu l-forma tiegħu. Eżempju ieħor kif nibdlu l-forma tal-kliem huwa billi nżidu a fuq wara. Pereżempju il-clip, il-hair clip. ħafna nisa, ħafna tfajliet jgħidula klippa tax-xar. Li jagħmlu qed jabdu l-kelma klipp imma tiżidula a, mbagħad il-plural jerġa' jiġi miksur xi klipep. Jew dal-aħħar id-dilettanti tal-karozzi jużaw trakka minn trekk biex hekk. Dejjem għandek din l-analoġija, dil-binja, dil-forma li fiha taqbad il-kelma bil-Ingliż, tirdoppja l-aħħar ħoss u żidilha a. Dan huma uħud mill-ħafna modi kif kliem mill-Ingliż jintegra jsir biċċa mill-Malti. Oħra ħelwa ħafna hija l-kelma chips, pereżempju. Chips kif nafu fl-Ingliż hija magħmula minn chip u esse fl-Ingliż l-esse li nafu li hija tal-plural. Imma fil-Malti, il-Maltin li dak iż-żmien bdew jisimgħu biċ-chips li ma kinux jafu l-Ingliż, interpretawha bħala forma waħda. U allura jgħidulek daħlet fis-sistema dik ngħidula tal-kollettiv. Ġifieri bħalma ngħid ħafna larinġ u waħda larinġa, ngħid ħafna chips u waħda ċipsa, u xek tini ċipsa, ħanodlok ċipsa. Din hija l-mod kif daħlet fil-lingwa hux. Jew it-tofi, u xek ngħidlek ħafna tofi, waħda x'tiġi tofija. Le, da jurik li
il-kliem mill-Ingliż mhux sempliċement jissellef ma jsir tagħna. U jsir tagħna mhux biss fil-forma imma anke fit-tifsir. Ġifieri li darba aħna nisselfu kelma mill-Ingliż imbagħad intu għat-tifsira tagħna. Hemm xi eżempji li fihom it-tifsira tkun kompletament differenti. Fejna fienek nieħdu l-pocket. Il-pocket l-Ingliż nafu li jfisser il-boot. Imma bil-Malti pocket huwa pencil case, l-landa jew l-oġġett li fejn tpoġġi l-labsijiet. Jew fejna fien meta ngħidu very good. Very good nafu li bl-Ingliż tfisser tajjeb ħafna very good. Imma bil-Malti dik il-frażi saret nom. U ngħidu għamel very good, ġifieri għamel it-tikkja dak is-sinjal sar ifisser ġifieri badna kelma mill-Ingliż, frażi f'dak il-każ u tajnija sens Malti. Issa li nafu iktar l-Ingliż, mhux bħal bużna nietna li ftit kienu jafuh l-Ingliż allura kull kelma kienu jitwa xejn bixra Maltija. Illum il-kliem qed jibqa' bejn ieħor kif ikun fl-Ingliż jibqa' bħall-oriġinal anke meta niġu biex nikdbu fire extinguisher, air conditioner, roundabout u l-bqija nħallhom kif huma, għax dirajnihom dik il-forma. Dan ifisser li l-Ingliż fil-Malti, sewwa l-influenza tal-Ingliż fil-Malti, żgur li mhux kapitlu magħluq, anzi huwa kapitlu miftuħ b'influenzi dejjem jiżdiedu tista' tgħid f'kull livell tal-lingwa. Parti kbira mit-tradizzjoni orali tagħna hija marbuta mal-kalendarju reliġjuż. Fir-rokna li jmiss se nħarsu lejn kelmiet u frażijiet assoċjati mal-Għid il-Kbir, flimkien ma' Noel D'Amato. Malli semmi l-għajt mal-ewwel tiġi mal-ewwel illum il-figolla li hija ħelwa tradizzjonali tagħha speċi ta' torta tal-lews b'diversi forom. L-ewwel forom tagħha kienu l-forom tal-ħaruf fejn anka il-membri tal-Mużew tas-Soċjetà Dottrina Nisranija bħalma fil-milied kienu jagħtu presepju bambin lil kull tifel u tifla, fil-żbidilajt kienu jagħtu ħaruf tal-gallettina lil kull tifel u tifla. Il-ħaruf is-simbolu tas-sagrifiċċju innoċenti illi mbagħad reġa' għam rebbieħ. Flajt barra il-figolli u dal-ikel ieħor tradizzjonali għandna wkoll pereżempju qabel kien importanti wkoll il-famuż bulentin, tal-għajt. Dan il-bulentin kien illi inti fi żmien il-għajt rid taqdi il-preċetti tal-Knisja, ġifieri tal-anqas darba fis-sena rid tqer u titqarbin. Allura waqt li l-kappillan jew l-arċipriet ikun qed iżur id-djar ħafna drabi waqt il-berik, kien waqt din iż-żjara il-kappillan jiġbor il-bulentin tas-sena ta' qabel, illi fih ikollu rekord illi kull membru tal-familja tal-anqas fi żmien il-għajt għamel rara u tqarbina u jagħti il-bulentin il-ġdid għas-sena ta' wara. Dan il-bulentin li jagħti il-kappillan meta kont tmur titqarben bejn Sibt il-Glorja u ħadd it-Trinità, għax numru ta' ġimgħat wara l-għajt tiġi l-festa ta' Trinità, inti waqt li tkun qed titqarben kont tagħti dan il-bulentin ħafna drabi u l-abbati jibdilulek u jtik kart oħra li turi illi inti tkun tqarbint u ovvjament la tkun tqarbint tkun errejt ukoll. L-għajt imbagħad il-famużi marċi, jekk fil-ġimgħa kbira għandna l-marċi funebri mbagħad flajt għandna il-valzi u għandna il-famużi proċessjonijiet tal-irxoxt li l-iktar li huma famużi għalihom huma fil-Kottonera. Jekk naraw ukoll il-ġirja ta' Kristur Xoxt, mbagħad fil-Kottonera għandna l-ħadd filgħodu il-famużi ġirjiet u l-famużi proċessjonijiet ta' Kristur Xoxt. Anke l-ġirjiet huma differenti. Fil-waqt illi fil-Kottonera l-statwa ta' Kristur Xoxt biex jiġru biha iniżluha fuq l-idej, waqt il-ġirja jniżluha fuq l-idej ħalli jkunu żjed komdi u forsi żjed timmolla. Pereżempju, waqt li jagħmlu l-ġirja bl-irxoxt fil-belt, il-vara jħalluha fuq l-ispallej il-belt, ġifieri anke hawn dawn it-traduzzjonijiet ta' kif issir
il-famuża ġirja. Imbagħad pereżempju fi Kletti Bliet li t-tradizzjoni tal-ħajt u tal-irxox hija qawwija u b'saħħitha ħafna kif kollha nafu. Pereżempju fil-Birgu għada sa ftit snin ilu s-sena l-oħra pruvaw ukoll jerġgħu jirrivajvjawha il-famuża begigga. Il-famuża begigga tista' tgħid fil-funzjonijiet reliġjużi maġġuri tal-Knisja dejjem kien ikun hemm tal-fifra u t-tambur idoqqu, allura funzjoni speċjali bħalma jeta Sibtilajt kien ikun hemm dawn ukoll. Imma mbagħad fil-Birgu svolġiet mod ieħor fej hemm ukoll storja marbuta magħha ta' xi ħadd li kienu xerqulu xi moża u li żvolġiet minn hemm. Imma din hija tradizzjoni ħelwa ħafna li tur dal-aħħar seklu wara il-funzjoni ta' Sibtilejt kienu joħorġu fit-toroq jagħmlu l-istorbju ħajuru il-ferħ ta' Kristu l-Xoxta bil-katuba, plattin u affarijiet minn dawn. Hemm diversi sayings ukoll ta' qbiliet abbinati ma' dawn iż-żmien ta' festi, żmien tal-festi tal-Għid, għax kif nafu l-Għid jibda propju ma' Sibt il-Glorja mal-funzjoni l-kbira u jibqa' sejjer sa' Għid il-50, imma propju fil-funzjonijiet u fil-proċessjonijiet ta' Kristu l-Xoxt illi anka parti mit-tradizzjoni li kienet daħlet riċenti illi it-tfal iġibu il-figolli speċjalment u rigali oħrajn tal-Għid illi jolluhom ħalli jbirikomlhom Kristu il-Xoxt, kien ikun hemm ukoll diversi taqbiliet, waħda minnhom fil-Kottonera hija tirliton, tirlitiera, Kristu l-Xoxta bil-bandiera, tal-Birgu ġrew bih u l-ġirien waqgħu bih. Mbagħad kienu jaddattawha wkoll kulħadd mhux biss il-Kletti Bliet imma anke xi irħula wkoll adattawha. ċlikki ċlikki. ċlikki ċlikki ċeklem ċeklem, ftit batuta dajfa u fjakka. ċlikki ċlikki ċeklem ċeklem, Morris Townsend xi ħakka. Trevor Zara mhux biss kittib tan-novelli u tar-romanzi, imma wkoll tal-poeżiji. Fir-rokna li jmiss, se nagħtu ħarsa lil Dawwar li Poeżija. Kitbiet u tpinġijiet ta' Trevor Zara pubblikati f'kollaborazzjoni mal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Il-karozzi sbieħ moderni jiġru bis-60 fis-sija, jgħaddu bħeffa minn maġemba u jinfexxu jidħku biha. Illum fil-YouTube tajx kemm issib ideat. U di minn hemm ġiet l-ewwel. Fil-fatruba it-tifel tiegħi kien qed jara YouTube għalli sibt għalli poeżija bit-Taljan. Allura kemm qiegħda ħelwa din kif qiegħda ppreżentata. U kienet b'dal mod mhix miktuba stanza imma miktuba issa katina biex ngħidlek waħda u oħra b'xi tpinġijiet fiha. Ngħid il-verità dik li rajt kienet daqsxejn waħda raffa magħmula, anke tpinġijiet ma tantx kienu attrajenti wisq, kienet bl-iswed u l-abjad kollha, imma insomma minn hemmhekk bdiet din l-idea. U għatteħe, wieħed jista' jippreżenta il-poeżija. Mod ġdid, mhux kif jitfal jaraw stampata ġol ktieb, stanza stanza, imma sempliċiment qegħdin ishom jimxu magħha pass pass. Barra minn hekk inkludejt spinġijiet bil-kulur, mużika, effetti speċjali fiha wkoll effetti ta' ħsejjes, ta' strumenti ta' mużika u anki xi kemm animazzjoni żgħira. Imma bekk naħseb it-tfal qed turjhom il-poeżija f'dawl ġdid, mhux dik il-poeżija tedjanti, imma pjuttost poeżija divertenti. It-tina biskuttina, in-narċis mhuwiex peprina, il-peprina mhix narċis u l-Indjan mhux Ġappuniż. Ġappuniż mhuwiex l-Indjan, il-vapur mhux ajruplan, l-ajruplan mhuwiex vapur u l-kantant mhuwiex pittur. L-ewwel qed trid nikteb il-poeżija għaliex issa billi kelli f'moħħi fejn irrida tasal u naf li mhux ħadd tkun poeżija moqrija fi ktieb imma ħadd tkun iffilmjata, allura rrid tip ta' poeżiji li jtuni dan iċ-ċans. Mela allura rrid ninvolvi poeżiji kemm jista' jlifhom il-ħoss. Jekk fuq strument tal-mużika, jekk hux fuq il-tektik tal-arloġġi, jekk hux fuq l-ambjent, fuq il-natura, l-ħsies tar-riħ, tal-ilma. Dawn ippruvajt indaħħal dal-ħsejjes kollha fihom, dik l-ewwel ħaġa li tiktibha mela. Imbagħad rid nara kif ser nagħmel it-tpinġijiet magħhom. Għandek it-tpinġija li ħad tidħol parti mill-kitba.
mhux kif naraw fi ktieb il-pożija naħa u tpinġi naħa oħra, din il-pinġiet huma integrati magħha. Kultant anki il-font, ġifri anki li t-trin nifisom, kultant il-font trid tagħmilha b'mod kolorit, b'mod il-font qed jirrakkonta lek xi ħaġa wkoll. Imbagħad trid naqra jien, rajta, ġifieri nipprova nanima sewwa. Mbagħad sibt il-min jista' jagħmel li iffilmjata, min jiffilmja u min jagħmel animazzjoni żgħar li kelli bżonn. Xtaqt nitgħallem xi strument, forsi nibda ndoq fl-orkestra, jew inkella ma' xi banda nieħu sehem fil-marċ tal-festa. Bdejt nitħajjar għall-vjolin b'dawk in-noti tant ħelwin. Dawn primarjament jisimhom fuq il-YouTube mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. L-isem tas-sensiela kollha dawwar li pożija. Dawn sibqgħu hemmhekk, issibhom x'kien trid u nispera li bekk il-pożija tkun qed toffri ftit divertiment. Pawlu Gatt ta' Ħalmanin darba xtara tamburlin. Trid taraħ kif ħarba d-dar dejjem sejjer lejlu nar. Malli jisbaħ tum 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 f'nofsinhar turum tum tum. Il-kritika letterarja hija l-analiżi bir-reqqa ta' poeżiji, stejjer u ġeneri oħra ta' kitba. F'din ir-rokna, il-professur Bernard Micallef ifhemna sewwa sew x'infissru bit-terminu kritika letterarja u kif din is-sena tista' tgħinna napprezzaw aħjar il-letteratura ta' pajjiżna. Il-kritika letterarja hija għalqa wiesa ħafna sewwa ta' teoriji fuq kif jaħdem xogħol test letterarju. Kif taqrah, kif tanalizzah, kif tinterpretah u kif tiġġudika l-valur tiegħu. Di l-għalqa tista' tinqasam fit-tlieta b'mod ġenerali. Dawk l-iskejjel ta' kritika illi jiffukaw iktar fuq il-produttur tax-xogħol letterarju, l-awtur. Mbagħad hemm skejjel oħra ta' kritika jiffukaw iktar fuq il-prodott, ix-xogħol innifsu kif jaħdem. Mbagħad hemm terġa' skejjel oħra ta' kritika li jiffukaw fuq l-effett li x-xogħol għandu fuq min jaqrah, fuq il-qarrej u anki fuq il-mod kif il-qarrej jattiva, janima, jiġifieri jimla mill-esperjenza tiegħu. Dawk l-aspetti ta' test letterarju li jkunu neqsin. Hemm metodi aktar speċjalizzati ta' kritika li jappartenu għal skejjel differenti. Ngħidu aħna skola magħrufa li inħolqot fis-seklu 20 hija l-kritika l-ġdida. Is-sejħa ġdida il għaliex tat attenzjoni ġdida lit-test indipendentement mill-awtur. Il-kritiċi l-ġodda insistew ħafna li l-kritika mhijiex studju psikoloġiku tal-awtur u laqqas mija suppożizzjoni fuq x'kellu f'moħħu l-awtur, imma it-tekniċi, il-metodi tekniċi li jinstabu fix-xogħol letterarju nnifsu. Mbagħad hemm l-iskola tal-formaliżmu u l-formalisti isimhom magħhom insistew iktar fuq it-test letterarju bħala primarjament forma, laqqas kontenut, forma. Forma ma li minna nifisha diġà tikkomunika, diġà titrasmetti sentiment, atmosfera, anki ġrajja f'ċerta każijiet speċjalizzati. Il-formalisti huma magħrufin bħala dawk l-esponenti tal-idea tal-letterarjetà. Jiġifieri dik il-kwalità li tagħmel l-idjoma differenti mit-taħdid ta' kuljum. Imbagħad hemm il-kritika marxista li tanalizza x-xogħol letterarju bħala prodott dirett jew indirett ta' sitwazzjoni soċjali, ta' konflitt soċjali bejn klassijiet differenti. U allura din hija kritika li tikxef l-istrateġiji li bihom it-test letterarju jiżvela dan il-konflitt. Imbagħad hemm l-iskola strutturalista. L-istrutturaliżmu huwa interessanti u mill-ġdid ismu miegħu. Jiffoka fuq struttura, imma mhux l-istruttura tat-test. Fl-istrutturaliżmu insibu l-konċett ta' struttura ta' lingwa
jew inkella modelli, skemi, sistema li huma ħafna eqdem mill-awtur. U li f'ċerta sens allura skont l-istrutturalisti mhuwiex l-awtur li qed jitkellem f'test letterarju imma s-sistema eqdem minnu tal-lingwa. F'ċerta sens għall-istrutturalisti hija s-sistema li qed titkellem lilna mhux aħna l-individwi li qed nitkellmu il-lingwa. Eżempju ieħor fost ħafna ta' skola ta' kritika huwa il-kritika psikanalitika. F'dan il-każ, il-kritiku josserva s-simboli letterarji biex minnhom jiżvela impulsi umani li aħna fil-imġiba tagħna ta' kuljum ma nħossunix komdi niżvelaw. Impulsi sessuali, aggressivi, beżat, li joħorġu f'simboli skont il-psikanalisti anki waqt il-ħolm. U allura skont l-iskola ta' kritika trid titratta t-test letterarju bħalli kieku qed titratta ħolma. Fil-ħolm tagħna m'għandniex kontroll fuq moħħna u l-ħolm ma joħroġ dejjem b'sekwenza loġika, imma joħroġ b'ċerta onestà. Għaliex la darba ma nikkontrollawx, jiġifieri ma niċċensurawx il-ħolm, se jikxef il-beżat u l-impulsi l-iktar intimi tagħna. Minn daw l-iskejjel kollha ta' kritika li semmejt li mhumiex l-iskejjel kollha li jeżistu huma għażla biss, wieħed jirrealizza kemm il-kritika letterarja issaħħaħ tirfina id-den tagħna mhux fil-letteratura biss, imma anki dwar dak li hemm ġo fina bħal kritika psikanalitika, dak li hemm fil-politika u fil-kuntest soċjali madwarna bħal kritika marxista, dak li aħna nistgħu nikkontribwixxu lit-test letterarju bħal kritika ta' rispons tal-qarrej, dak illi sistema ħafna qdem minna tal-lingwa tatna il-permess u l-ħila li nitkellmu bħal fl-istrutturalizmu u anki il-mod kif għaliex le niddubitaw ftit f'dik l-istruttura u ngħidu mhix il-bidu u tmiem ta' kollox bħalma jgħid il-poststrutturalizmu. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.